Ambjent b'saħħtu jfisser nies f'saħħithom. Dan il-ħsieb ewlieni wara s-sessjoni tal-ħamis ta' Gvern li jisma' bis-sem tal-Ministru José Herrera u s-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes fejn spikkaw l-inizjattivi ta' dan il-Gvern f'diversi aspetti tal-ambjent bħal proġetti ta' ħarsien tal-flora u l-fawna indiġena u l-promozzjoni ta' drittijiet tal-annimali. Tennew li l-iskart huwa l-akbar sfida għal pajjiżna u li l-Gvern beda l-proċeduri biex skart organiku jinġabar f'boros għalih għaliex l-emissjonijiet ta' dan it-tip ta' skart jagħmel l-istess ħsara li jagħmlu emissjonijiet tal-kimiċi. Issemma kif biex ikun mħares l-ammont ta' ħut li qed jinqabad, iddaħlet l-inizjattiva li kif jinżlu fil-port is-sajjieda jużaw apparat tal-użin dan biex ma jinqabżux il-limiti stabbiliti. Il-liġi li tipproteġi l-ispeċi indiġeni tas-siġar ukoll spikkat e kif il-Ministru Herrera semma kif il-Gvern qed jieħu miżuri biex jitkatru aktar siġar f'żoni spazjużi u anke jirregolaw x'tip ta' siġar jitħawlu. Semma kif proġett ta' dan it-tip se jsir fl-inħawi ta' Burmarrat. Il-Ministru Herrera saħaq kif il-ħarsien tal-ambjent huwa dritt li għandu jkun imħares anke mill-Kostituzzjoni biex fil-mument li Ministru jieħu l-ġurament ikun marbut bil-Kostituzzjoni li jħares l-ambjent. Naħseb l-ambjent huwa dritt fundamentali u jiena naħseb li wasal iż-żmien nikkonsidraw anke mal-Oppożizzjoni li ndaħlu dan il-kunċett ġdid fil-Kostituzzjoni tagħna għax meta aħna l-politiċi u hemm torbtu l-politiku favur l-ambjent. Mela inti l-politiku qed torbtu bil-ġurament tiegħu stess fil-mument tal-ħatra illi jipprioritizza l-ambjent. Issemmit ukoll il-kwistjoni ta' klieb marbuta bil-ktajjen li qajmet rabja fost l-attivisti tal-annimali u li qed tiġi indirizzata permezz ta' proċess li jwassal għal liġi li tipproteġi dawn l-annimali u lill-pubbliku. Aħna qegħdin ngħidu isma' ejja naraw kif l-aħjar li nagħmlu liġi. Hekk għandek inti klieb li huma meqjusa bħala perikolużi, għandna nidentifikaw li huma biex naraw x'forma ta' ħanejdu hekk ta' protezzjoni qed nagħtu lill-annimal imma li ma nagħmlux ħsara lill-annimali oħrajn jew kellha lis-saħħa pubblika. Fejn m'hemmx issues politiċi ma nsibux problema li mmexxu l quddiem dan is-settur. U rresqu wkoll liġi li tkun adattata biex dan is-settur jiġi indirizzat ukoll.